Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qudiesa dalodu nofruha l-irwieq ar-Ruħ Filippa Katania. Ħuti roddu ħajr lil mulej illi permess tal-Verġni Marija qed isejħilna biex nibdew din id-devozzjoni tant sabiħa u għażiża għall-Verġni Marija il-15 l-erba ta' tħejjija spiritwali fl-okkażjoni ta' tluħ tagħha fis-sema. Nitolbu lill-Verġni Marija li tiggwidana, tibdlilna l-qalb tagħna u tagħmilha tixbaħ lill-qalb tagħha ħalli nħobbu lil-bina Ġesu kif kienet tħobbu hi. Insellmu minn hawnhekk lil dawk kollha qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali, speċjalment il-morda u l-anzjani u l-emigranti tagħna. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħnina. Int kollok tjieba mal-midin bejn Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-missier mulej ħnina. Iħenna għalina l-lista kollox jaffrinna d-nubitna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Illum ħanamlu il-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija fil-qawmien tal-mulej mill-imwiet. U Alla inti jogħġbok timla d-dinja bil-ferħ bil-qawmien ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna mill-imwiet atina li bis-saqqa tal-Verġni Marija omna niksbu lena tal-ħajja ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien għamet persekuzzjoni kbira kontra l-Knisja ta' Ġerusalemm. Barra mill-Apostli kulħadd xteret fl-artijiet tal-Ludija u tas-Samarija. Xirġiel twajba difnu lil Stiefnu u bkew ħafna. Sadattant Sawl kien qiegħed jagħmel ħerba mill-Knisja. Kien jidħol minn dar għall-oħra, jaqbad irġiel u nisa u jitfaħħhom il-ħabs. Imma dawk li xterdu bdew ixandru l-kelma kull fejn marru. Filippu niżel f'belt tas-Samarija u xanda lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies fema waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjat kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom. U ħafna nies oħrajn mifluġa jew zopob kienu jitfejqu u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali mwieġbu għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha, ngħidu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħu ta' ismu, xandru s-sebħu t-tifħir tiegħu. Għajdu lill-Alla kemm min tal-biża' femilek, ngħidu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew, araw l-mejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin, ngħidu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart niexfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara.
għalhekk nifirħu bih u jsaltam bil-kobor tiegħu għal dejjem ngħidu għajtu bil-feħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Inqumu għall-Evanġelju. Min jemmen fl-iben ikollu l-ħajja ta' dejjem, jgħid il-mulej, u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Dini ir-rieda tal-missier li kull min jara li l-liben u jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies jiena hu il-ħobż tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bil-għaġġ. Imma jiena ġajtilkom li għalkemm rajtuni ma jemmintux. Daw kollha li jagħtini il-missier jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra. Għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min batni. Issa r-rieda ta' min batni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara li l-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. Irroddu mill-ġdid ħaj lill-mulej ta' din il-grazza li qiegħed jagħtina illi nibdew dawn id-devozzjonijiet tal-Erbat ta' Santa Marija. Aħna iffortunati ħafna bħala insara membri ta' din id-djoċesi għax għandna dan is-santwarju għażejs illi huwa sur ta' kenna għalina fil-momenti ta' tiġrib, fil-momenti ta' tbatija, fil-momenti fejn it-tama tiġi nieqsa. Għandna din ix-xorti sabiħa illi dan l-imkien għaddejs, għandna din l-immaġini tant sabiħa illi għada sejħinna. Sejħitinna l-ewwel darba permezz tal-Verġi tat-Twajba Karmela Grima illi nhar 22 ta' Ġunju tal-1883 fl-10 ta' filgħodu tgħidilha dawk il-kelmiet ejja, ejja, ejja. Din hi l-istedina li tarġa' ġġeddet lid-devoti tagħha l-Verġini Marija anke din is-sena. Għaddejna minn mumenti diffiċli permezz tal-pandemija li ħakmet lid-dinja kollha, mumenti li telfet it-tama fl-umanità, mumenti illi ħafna sfaw vittmi ta' din il-pandemija, tkissru ir-relazzjonijiet soċjali, għexna momenti ta' ejja, momenti ta' iżolament. Imma kien hemm ukoll momenti li ferħu l-qalb u refawna it-tama lejn il-Verġni Marija. Xarilu ġadan l-imkien kenna x-xorti nilqgħu il-preżenza tal-Vigarju ta' Kristu, il-Papa Franġisku, illi ġie bħalna bħala pellegrin. U matul dawn l-erbat li ġejjin, aħna se nimmeditaw il-kobor ta' din il-ġrajja, ta' din ix-xorti qaddisa li messitna, illi bħala poplu Nissani ta' Malta u Għawdex kenna ix-xorti illi naraw fostna mill-ġdejt għar-raba darba il-Vigarju ta' Kristu fuq gżiritna. Hawnhekk id-devoti tal-Verġini Marija kenna x-xorti li naraw li l-Papa il-Vigarju ta' Kristu għat-tieni darba wara il-Qaddejx Ġwanni Pawlu it-tieni jerġa' jħares lejn il-Verġini Marija u fisem id-dinja kollha jagħmlilha talb ħerqan. Aħna ħan nirriflettu dwar dak kollu illi ġara f'dawk il-jiem u nikkontemplaw kif kienet tagħmel Marija hija wkoll bl-ġubijiet illi jagħmel magħna il-mulej fl-aħħar ġimgħat. Laqtitna ħafna
meta l-Papa daħal fis-santwarju tela bidbatija dawk it-tarġiet li hemm quddiem il-kappella tagħha għad bil-qiegħda fis-skiet. Imbagħad wara li iltaqa' mal-Verġin Marija fis-skiet, irreċita f'isem id-dinja kollha dawk it-tliet avamarijiet li l-Madonna xtaqet li d-devoti tagħha jgħidu fġieħ 3 ijiem illi ġisimha dam fil-qabar. Din hija d-devozzjoni li għalina mhix xejn ġdida għax aħna writnija mingħand il-ġenituri tagħna, mingħand l-eżiż devoti tal-Madonna. Għadna pjaċir li l-Papa jerġa' jirreċitahom f'isimna il-koll għax din kienet ix-xewqa tal-Verġin Marija biex fakkarna li aħna wkoll se tmissna l-istess xorti. Aħna maħniex maħluqin biex nintemmu fid-dlamijiet tal-qabar, imma aħna maħluqin biex bħala wara li jgħaddi jiljem aħna nissejħu għal qawmin mill-imwiet kif issejħeti kif kellha x-xorti illi tgawdi jej wara 3 ijiem mill-mewt tagħha. Quddiem is-santwarju imbagħad il-Papa laqa t-tislima tal-isqof tagħna Anton Tewma. Imur jgħidlu l-isqof tagħna f'isimna il-koll Santità, ħafna minna niġu hawn spiss, ħafna drabi b'qalbna maqsuma nitolbu u nirringrazzjaw lill-Omna tas-sema. Santità, nitolbu ktenna nitolbu biex inkunu dejjem aktar bħal Marija, dixxipli awtentiċi ta' Ġesu fi żminijietna. Din hi t-talba illi l-isqof tagħna jagħmel f'isimna wkoll. Illi aħna wara li niġu niltaqgħu mal-Verġin Marija, aħna hawnhekk ninbidlu f'dixxipli awtentiċi ta' Ġesu fi żminijietna. Konċilju Vatikan II jgħid tal-Verġin Marija, il-Verġin Marija kienet id-dixxiplu perfett tal-mulej. Ħadd daqsa ma mxiet waraħ, kienet ommu, imma bħal Ġesu, bħala il-mibow tal-missier, hija mxiet waraħ b'devozzjoni u fedeltà mill-akbar. U din l-ewwel talba illi nagħmlu llum fil-bidu ta' dawn l-erbgħat. Illi dawn l-erbgħat iġaluna niskopru kemm hu importanti illi aħna nimxu billi naċċettaw il-Vanġelu ta' Kristu wara bina Ġesu. Din hija l-ewwel talba biex ħajjitna kollha tkun pellegrinaġġ. Aħna qlajna minn Djana dal-għodu għamilna dan il-pellegrinaġġ, imma il-ħajja tan-nisrani hija pellegrinaġġ kontinwu. Il-Papa mbazza ma' żewġ esperjenzi sbieħ hawnhekk fuq it-suntier tal-Knisja, koppja awċija illi tagħti x-xhieda tagħha kif qed tgħix fedeltà mal-Vanġelu u tbatija illi għaddejja minnha. Imbagħad semma żewġ żgħażagħ jirrakkuntaw id-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom biex huma wkoll ikunu dixxipli awtentiċi. U dawn lilna jimlewna bil-kuraġġ. Aħna lkoll f'baħar wieħed. Aħna qegħdin ngħixu fi żminijiet diffiċli kif qal l-isqof tagħna, imma nafu għand mejn għandna induru. L-ewwel pritka illi l-Papa għamilha fis-skiet hawnhekk fis-santwarju, għad fis-skiet u dillilna ittina ħjiel ta' kif għandna nġibu ruħna qabel ma nibdew naġixxu biex naraw x'inhi r-rieda tal-Alla. Aħna rridu noqogħdu fis-skiet biex insiru bil-mod dixxipli fidili tal-mulej. Il-Verġni Marija stess hija l-Verġni ta' skiet, illa li xejn tikkontempla l-ġubijiet kbar illi Alla għamel magħha. Għalhekk ftit suġġerimenti kif nistgħu ngħixu din l-ewwel erba' billi fis-skiet nisimgħu l-ewwel u qabel kollox il-kelma tal-Alla illi turina illi aħna il-mażulin tiegħu. Għalilna l-Vanġelu tal-lum. Dawk kollha li jagħtini l-missier jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċeħx il-barra. Ħadd mhu skart għal Alla, ħadd. Lanqas l-ikbar midneb, lanqas l-iktar bniedem indifferenti. Fi-skiet aħna nippreżentaw lil dawn in-nies biex bħalna jkollhom ix-xorti illi jibdew dan il-pellegrinaġġ. Allura ftit proponimenti biex ngħixu din l-ewwel erba'.
nibda u intemm il-ġurnata billi ninġabar fi skiet għal ftit ħin. Inżommu skiet kull meta niġu għafda s-santwarju u nidħol fil-kappella fih dan il-Verġni Marija. Inħalli li aktar titkellem il-qalb milli jitkellem il-fom. It-tielet, inħares il-momenti ta' skiet waqt l-istess ċelebrazzjoni tal-Quddisa, speċjalment fil-moment penitenzjali, fil-moment tal-konsagrazzjoni, fil-moment tax-xandir tal-kelma, fil-moment wara it-qarbejn. Fl-aħħar nett insib momenti hawnhekk u fil-ħajja tiegħi ta' kuljum biex nisma' kontinwament il-kelma tal-Alla, niskot u naħseb fuqha. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Bil-wifqa u nresqu it-talbiet tagħna. Il-mulej jgħidilna daw kollha li jagħtini l-missier jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċeħx il-barra. Tina l-grazzja mulej li nħossuna dejjem mistiedna biex niltaqgħu miegħek mhux biss aħna imma wkoll l-eżistana illi nippreżentawhom quddiemek bħalissa. Nitolbu għal dawk illi għandhom intenzjonijiet sbieħ li jħobbu lill-Alla imma fir-realtà ma jafux li ma triq se jimxu biex jiltaqgħu miegħu. Nitolbu lill-mulej biex jurihom dawk il-modijiet li jistgħu iwassluhom biex jiltaqgħu miegħu f'dan iż-żmien għaddejs. Nitolbu għalina li qegħdin nibdew dawn l-erbat biex il-qalb tagħna ma tibqax l-istess imma tinbidel bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u ssir qalb tixbaħ lil dejk tal-Verġni Marija. Nitolbu nippreżentaw lill-Verġni Marija il-morda kollha tagħna, speċjalment lill-ommijiet żgħar li għaddejjin minn mumenti ta' mart biex tieqaf magħhom, tagħmlilhom kuraġġ, ittihom it-tama, tieqaf mal-familji tagħhom. Nippreżentawla lill-anzjani tagħna biex ma jħossuhomx imwarba, ma jħossuhomx mhux maħbuba, biex iħossu l-faraġ tal-preżenza tagħha. Nitolbu għall-iżiż emigranti tagħna biex jibqgħu jożu dawn il-valuri sbieħ illi nibtu ġo qalbhom hawnhekk fil-gżejjer tagħna u jgħadduhom lill-familji tagħhom. Nitolbu nagħmlu talba speċjali għal Papa Franġisku illi kif tafu bidbatija kbira ġie fostna minħabba l-uġieħ illi għandu fir-koptu ħajsir intervent din il-ġimgħa li nitolbu għalih biex il-Verġni Marija li hu ħares lejha u wi ħarset lejh ittieħ il-qawwa biex ikompli jmexxi l-Knisja għażiża tiegħu. Nitolbu fi skitt ta' qalbna indawru l-ħarsa tagħna fuq il-wiċċ għażiż mimli ħniena u faraġ u nagħmluha talba speċjali għalina u għal xi ħadd għażiż għalina. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ferħin semmu friġ l-altar tijek Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnatu Il-amule id-doni
kull barka ruħissi. Fit madam abba slimu fidwa fuq naser iċċib. Itolbuhu biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla il-Missier illi jista' kollox. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Omm Ibnek, inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk illi jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek lilu nnifsu bħala vittma bla teba u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u taġij tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet imlejt lill-Verġin Marija bena li ma titfissirx bil-kliem u għollejt b'mod tal-għaġeb il-fidi tagħha. Bil-fidi nislet lill-bina u bil-fidi wkoll stenniet il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Imwettqa mill-fidi ħarsitha kienet f'dak il-jum ta' dawlu ħajja li fiħebu id-dlamijiet tal-mewt u d-dinja kollha imtliet bil-għena u l-Knisja fil-bidu tagħha ferħet kollha mistaġba tara lil Sida liebes l-immortalità. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull dusija, qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr xogħġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokkon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Filippa Katania illi jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja, għamel li kifi bil-mamudija
mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Dan huwa mument importanti illi fih niġu wiċċ imwiċċ mal-missier tagħna tas-sema. Dak il-wiċċ illi jaf il-bnedmin kollha u jafhom fit-tnissil tagħhom. Jaf lilna dan il-missier. Ġesu għalilna illi fil-post fil-qalb tal-missier hemm wisa għal kulħadd. Smajnija fil-Vanġelu tal-lum, mu ħajkeċċi l-ħadd minn qalbu. Ejjew nagħmlu koraġġ, nersqu lejn dan il-wiċċ u nilqgħu it-tħaddina li jrid jagħtina l-missier li tissarraf fih ħniena u maħfra. Mhux biss immorru aħna, imma nieħdu magħna wkoll lill-leżiż tagħna bil-qalb. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina illum, għafrinna ġunubietna bħalma naghfru lil min hu ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubiet, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għajslimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tnekki id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tnekki id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tnekki id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu illi l-Verġn Marija kienet timxi warah f'fedeltà kbira. Nitolbu ħejtina l-grazzja li nimitaw l-imħabba kbira li jommu kella għalih. Ħen jindaw li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. La bil-ferħ inkantaw, għanja tarat il-ħajr nalu l-mulej. Għanersu quddimu bil-ferħita mafalna, għanannu għalja ġdida
لسيد السماء والأرض لله بالفرح كنتم أن يتردد الخير نحن للملك يفير المنتاني يفير السجار كلها يفير الأرض والسماء بالكبر الملك لله بالفرح كنتم أن يتردد الخير نحن للملك يسبح للاسم لا سفر تالرين للاسم يسبح الكويك بالفيوري تالويدين لله بالفرح كنتم أن يتردد الخير نحن للملك حنان فوق الأربعة يسبح الأواتيوم حنفر القبر تلا ملكا تاليدين لله بالفرح كنتم أن يتردد الخير نحن للملك Imbirek mulei aldeiem, imbirek nisem adisniek. Alleluia, alleluia. Intli lati semaular, alla kbir mulejn tal-għaloni sultan għawin tkun imbirek mulej għal-dejjem u imbirek nisem għaddisniek. Alleluia, alleluia. Nitolbu. Wetta mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek. Aħna nemnu illi jibnek imnissel minn Marija Verġni u tassew Alla u bniedem. Atina li bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet li bekkadna s-salvazzjoni ikun jistoqilna li naslu fl-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tleta famarijiet li l-Madonna fġiet l-tijim li ġisim madam fil-qabar. Nofru għal-bżonijiet tal-Papa, għal-Kardinal Marju Grek fil-ħidma tiegħu li qed jagħmel għas-Sinodu tal-Knisja, għas-saċerdoti kollha tagħna u għall-insara li huma impenjati fix-xandir tal-Vanġelu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija mtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija, o kemm idolejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija il-kelma min qalbna, bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġieħ. Int l-għaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek bik mimli kull żmien.